Fil-Black Friday ta' din is-sena l-maġġoranza assoluta tan-negozji rrapurtaw andament aħjar minn dak tas-sena l-oħra u wħud kważi laħqu l-livell ta' bejgħ tal-2019 meta ma kienx hawn pandemija. Dan sostnietu l-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji wara li tkellmet man-negozjanti f'pajjiżna dwar l-andament tal-bejgħ fil-Black Friday, jum importanti għan-negozji fejn b'diversi skontijiet il-konsumatur jixtri iżjed u l-bejjiegħ ibih iżjed. L-aġġeġi tagħmir elettroniku u l-appliances reġgħu kienu l-aktar prodotti mibjuwa fi Black Friday ta' din is-sena. Il-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji qalet li prodotti oħra ma bdewx jinbijaw daqshekk malajr matul l-għodwa tal-ġimgħa, iżda mxew aktar ma' xerrejja wara nofsinhar. Hawnhekk il-livell ta' bejgħ kien fil-livell ta' bejn l-2019 u l-2020. Bosta bejjija rrapurtaw li kienu sodisfatti bl-andament fil-waqt li oħrajn stennew aħjar. Saħansitra kien hemm bejjija li xtaqu li kellhom iżjed prodotti xi jbijaw u l-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji qalet li l-maltemp lejlet Black Friday ma għenx biex ċertu ħwienet ikollhom iżjed prodotti xi jbijaw fil-waqt li notat li dan kien jum importanti fejn ċertu ħwienet kienu diġà bdew ibijaw bl-offerti iżda t-temp seta' ħassar xi pjanijiet. Hawn iżda ġie notat li l-bejgħ fuq il-pjattaformi online għamel tajjeb. Il-Kamra għan-Negozji Żgħar u Medji rrimarkat fuq l-isfidi li s-sidien tal-ħwienet kellhom minn meta faqqet il-pandemija, iżda sostniet li għal tal-ħwienet kollox ma kollox kienet Black Friday b'andament tajjeb u f'Novembru se jintlaħqu l-miri fejn jidħol livell ta' bejgħ.